Il-Kummissarju tal-Pulizija għandu jkun indipendenti minn kull partit politiku u għalhekk Kummissarju tal-Pulizija għandu jiġi approvat minn 2/3 tal-Kamra sabiex eventwalment ikun maħtur mill-President. Din hija l-emenda li qed jipproponi il-Partit Nazzjonalista fil-Kostituzzjoni ta' Malta u lat dwar il-Pulizija u li ġiet spjegata f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mid-deputati Kerol Aquilina u Derin Karabot. Ix-Shadow Minister Derin Karabot spjega kif b'mod inkredibbli l-estensjoni ta' Gafà bħala Kummissarju tal-Pulizija ġiet imħabbra minnu stess. Dan kif sena wara sena baqa' joħroġ iktar ċar kif Gafà naqas milli jaqdi dmirietu lejn il-poplu, tant li ma investigax l-akbar skandli f'pajjiżna. Derin Karabot tagħmel referenza għal każ ta' Vitals fejn fil-qorti intqal li lanqas biss kien hemm investigazzjoni dwar id-deal skandaluż li sar bejn il-Gvern u Vitals. Kien hemm ukoll il-każ tal-Bank Pilatus fejn il-Pulizija spiċċaw jaħdmu bil-kontra. Dan apparti l-iskandlu tal-Electrogas, l-iskandlu tal-benefiċċji soċjali, kif ukoll l-iskandlu tal-liċenzji tas-sewqan. Għandna din il-ħolma għall-korp tal-Pulizija nixtiequ naraw illi f'pajjiżna jkollna korp indipendenti u awtonomu. Għax fl-aħħar mill-aħħar dak ifisser illi nerġgħu naraw ir-rispett illi ħaqqa l-uniformi tal-Pulizija, nerġgħu naraw is-saltna ta' dritt, il-ġustizzja, l-infurzar joperaw u jaħdmu b'mod serju ġewwa pajjiżna u fuq kollox nerġgħu naraw jkollna s-serħan tal-moħħ li l-korp tal-Pulizija qed jitmexxa minn nies affidabbli. Preżentament Kummissarju tal-Pulizija jinħatar billi ssir sejħa pubblika mill-Kummissjoni tas-Servizz Pubbliku u sussegwentament il-Kummissjoni tagħżel l-aħjar żewġ applikanti u tibagħthom lill-Kabinett tal-Ministri. Fl-aħħar ikun il-Kabinett li jażel applikant wieħed u eventwalment il-Ministru responsabbli mill-Pulizija jirreferi ismu lil Kumitat Permanenti dwar il-ħatriet pubbliċi biex jagħti parir ħalli jiġi maħtur mill-Prim Ministru. Min-naħa tiegħu Shadow Minister Kerol Aquilina fakkar kif fit-12 sena inbidlu 7 kummissarji tal-Pulizija. Għalhekk l-abbozz qed jipproponi biex il-Kummissarju tal-Pulizija jinħatar biss meta l-applikant jikseb l-appoġġ taż-2/3 tal-Parlament u eventwalment jiġi maħtur mill-President u mhux mill-Prim Ministru. Kun hawn ta' spiss min jargumenta ma di ta' 2/3 il-partiti ħajaqblu dwarha taħdem ma taħdimx, din is-sistema ilha tintuża 20 ta' snin issa. Taħdem u għandna l-prova li taħdem, ġifieri aħna naħtru l-President ta' Malta hekk. Naħtru Prim Mħallef, naħtru l-Ombudsman, l-Awditur Ġenerali, id-Deputat Awditur Ġenerali. Naturalment ikun hawn diskussjoni bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra u jkun hawn anke dibattitu nazzjonali, però fl-aħħar mill-aħħar din is-sistema dejjem ħadmet. Derin Karabot u Kerol Aquilina spjegaw ukoll li l-Kummissarju tal-Pulizija wara li jiġi maħtur għandu jingħata security of tenure fejn ikun jista' jitneħħa biss mill-President wara riżoluzzjoni bil-vot ta' mill-inqas 2/3 tal-membri kollha tal-Kamra. Dan l-abbozz tal-liġi għalhekk se jwassal biex ikun hemm inqas intħil politiku partiġjan fit-tmexxija tal-Korp tal-Pulizija, kif ukoll iktar motivazzjoni biex uffiċjali tal-Pulizija jaqdu dmirijietom mingħajr biża'.